Huwa ġurnalist għandu rabtiet mal-Ukrajna u saħansitra rrapporta u anke analizza s-sitwazzjoni fl-Ukrajna mhux neċessarjament mill-lenti militari iżda wkoll b'mod speċjali mill-lenti tat-triq u ta' dak li qed jgħidu jaħseb il-poplu Ukren fit-toroq. TVM News taqsal il-Nil Kamilleri dwar dak li qed iħossu l-Ukreni wara li fl-aħħar jiem l-ewwel darba kemm ilu għaddej il-kunflitt mar-Russja l-Ukrajna rnexxiela tavvanza fl-art tal-avversarju. Ħafna emozzjonijiet differenti. Naħseb li l-iktar emozzjoni b'saħħitha hija dik ta' tama ġdida. L-Ukrajna ilha issa sentejn u nofs fil-gwerra, bħalissa partikolarment fil-front line fl-east, fil-vant tal-pajjiż l-affarijiet mhumiex sejrin daqshekk tajbin għax ir-Russja kontinwament qiegħda tirbaħ iktar art u allura din l-invażjoni pjuttost successful ġewwa ir-reġjun ta' Kursk ġabet magħha tama ġdida li l-Ukrajna allura s-sitwazzjoni hawnhekk mhuwiex kollox mitluf. Is-Sur Kamilleri qal li notevoli huwa l-fatt li l-Ukreni ħadu taħt idejhom mal-2000 soldat Russu dan kompla jgħid il-ġurnalist Malti se jwassal għal żvilupp ta' negozjati hekk kif huma eluf ukoll dawk is-soldati Ukreni li jinsabu arrestati. Tista' taraw dawn il-ritratti warajna dawn huma kollha soldati illi huma jew priġunieri jew inkella huma missing in action. U allura xaġa bħal din iġġib it-tama lil dawn il-familji ta' dawn is-soldati li b'xorti tajba jkunu jistgħu jaraw il-qraba tagħhom jekk jirnexxielhom jiġu skambjati f'dan l-iskambju ta' priġunieri li huwa mistenni allura fil-jiem li ġejjin. Imma lil il-mittama kemm hija reali l-biża' tal-Ukreni minn ritaljazzjoni Russa li tkun waħda qalila. Hija reazzjoni mistennija. Xaġa li tiġri ħafna, pereżempju, meta s-sena l-oħra l-Ukreni kienu sparaw fuq il-bridge fil-Krimea, ir-ritaljazzjoni tar-Russja kienet waħda b'saħħitha. Kull darba li l-Ukreni, pereżempju, jibatu drones biex jeqirdu raffinerijiet ta' żejt ġewwa Russja, xi ħaġa li tiġri pratikament kull ġimgħa, dejjem ikun hemm ritaljazzjoni. Jiġifieri hija reazzjoni mistennija, però fl-istess ħin illi l-Ukreni qishom drawa. U finalment l-Ukreni x'jgħidu dwar l-għajnuna mill-punent iħossu li din l-għajnuna Ewropea u anke Amerikana għenet biex setgħu jaslu f'dan il-punt. Definitivament l-għajnuna li ngħatat l-Ukrajna mill-pajjiżi tal-punent għamlet differenza enormi. Jiena kont hawnhekk diversi drabi sa mill-Marzu tal-2022. U mill-ewwel inħasset li l-għajnuna militari li ngħatat mill-punent għamlet differenza enormi. Nil Kamilleri temm jgħid li naturalment għajnejn bosta analisti u anke ċittadini Ukreni huma fuq l-elezzjonijiet Amerikani għal Novembru li ġej. Qal li iżda ħafna min-nies li ltaqa' magħhom u li jitkellmu dwar il-materja jemmnu li ħafna mid-diskors ta' qabel l-elezzjoni iktar minn riflessjoni tar-realtà u intenzjonat biex jirbaħ voti u simpatija tal-Amerikani.